Preżentati aktar proposti mill-Partit Nazzjonalista, proposti li jżommu l-familja fiċ-ċentru tal-politika u li jtejbu l-ħajja soċjali. Aktar proposti li joħorġu mill-cluster tal-benesseri soċjali u li jimxu fuq id-Direttiva Ewropea dwar il-work-life balance li fuqha ħadem l-MP tal-Partit Nazzjonalista David Casa. Dawn il-proposti li jżommu fiċ-ċentru tagħhom il-bżonnijiet tal-ħaddiema u anke l-bżonnijiet ta' min iħaddem bil-għan li jinstab bilanċ ħarġu waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputati Claudette Buttigieg u Jason Azzopardi flimkien mal-membru fil-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista Mary Claire Zammit. Partit Nazzjonalista dejjem ra fit-tul, dejjem kien gvern ta' viżjoni u allura bħala partit li huwa gvern in waiting aħna qegħdin nagħmlu dawn il-proposti solennement qegħdin inwedduhom u dak li aħna nwedu aħna inwettqu. Dejjem għal-ġid tal-familja u tas-soċjetà tagħna. Partit Nazzjonalista fil-Gvern iwiegħed id-dritt biex jintalab temporal flexibility għal ħaddiema fis-settur privat fejn il-ħaddiema kollha jingħataw id-dritt li jitolbu dan fir-rigward ta' x'ħin jibdew u x'ħin jispiċċaw b'arranġament ma' min iħaddem. Gvern immexxi minn Bernard Grech jagħti dritt għal spatial flexibility li jippermetti li l-impjegati jaħdmu b'sistema hybrid. Proposta oħra hija li l-impjegati kollha jkollhom id-dritt li jitolbu biex jaħdmu mid-dar għal numru ta' ġranet fil-ġimgħa kif ikun maqbul ma' min iħaddimhom u bil-kundizzjoni li tinżamm il-produttività kif ukoll jintlaħqu l-bżonnijiet tal-klijenti. Partit Nazzjonalista fil-Gvern jagħti tax rebate lil min iħaddem biex itejjeb l-ergonomics b'appoġġ għal ħaddiema li jaħdmu kemm mill-uffiċċju kif ukoll mid-dar. Il-Partit Nazzjonalista huwa kommessa biex ikompli jiffaċilita aktar il-bilanċ bejn il-ħajja tax-xogħol u dik tal-familja. Li l-familji jkollhom aktar ħin ta' kwalità flimkien, irrabbu lil uliedhom u jkunu hemm għalihom fil-waqt li jkunu kuntenti fuq il-post tax-xogħol tagħhom u jagħtu l-massimu lil min qed iħaddimhom. Fost il-proposti li ħarġu mis-Social Wellbeing Cluster tal-Partit Nazzjonalista hemm ukoll il-proposta li l-impjegati jistgħu jaħdmu sa 10 tiem matul il-maternity, paternity jew adoption leave biħlas. Jistgħu wkoll jaħdmu sa 20 ġurnata matul il-parental leave u dan ukoll biħlas. Proposta oħra tal-Partit Nazzjonalista hija li tiġi emendata l-liġi biex ikun hemm iktar protezzjoni għan-nisa li jkunu qed jistennew tarbija. Huwa ta' pjaċir, huwa ta' sens ta' orgolju għalina l-koll li nersqu qudiemkom b'dawn il-proposti li ħajjejnu iktar nisa jitlu fid-dinja tax-xogħol. Tiżdied il-produttività fuq il-postijiet tax-xogħol, jgħinu lill-employers, jgħinu lill-impjegati, ikun hemm bilanċ aħjar u allura kwalità tal-ħajja aħjar. Kien Kutajjar, Net News.